Il-pjaga tal-għoli tal-ħajja tkompli tippersisti. Bil-poplu kontinwament bi problemi vari għaliex il-paga jew il-pensjoni għandha xorti sservihom sal-aħħar tax-xahar. Net News it-tnejn filgħodu tkellem ma' bosta persuni li qasmu magħna kemm l-għoli tal-ħajja verament qed iħalli impatt fuq ħajjithom, mill-kbar saż-żgħar. U mhux wieħed jew tnejn kienu dawk li qalulna li kemm qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Bonġu, Sinjur, qed tħoss li l-ħajja tola? Bitċajta. Taħseb li qed tola l-ħajja? Għax kif? Bonġu, Sinjur, taħseb li l-ħajja qiegħda tola? Ejja. Tħoss li l-ħajja qiegħda tola? Kultant naħseb li waqgħu li mill-portmoni għax malajr jitilqu l-flus. Qed tlaħħaq sal-aħħar tax-xahar? Nlaħħaq daqsxejn għax waħdi. Metet li mara u nlaħħaq għax kieku għandi mara u hekk ma nlaħħaqx. Ovvjament, mbagħad li ġera aħna pensjonanti, Għajem pensjonanti għal servuni. Veru li għal-ħajja, imma ma mhux tagħmlu. Fost affettuali, t-ġemat namel bja pensjoni. L-aħħar ġimgħa mbagħad, għaż ikun xogħol. Ġifieri għandha xorti jisservik sal-aħħar tax-xahar. T-ġemat. T-ġemat, inqgħod attenta ma' ġej. L-aħħar batiem. L-aħħar batiem. Ma jnasikum. Ma l-qotwet, għaddi. U l-nibbeħ djab u ġizzenara u kollox bet. Dik il-juqot għama betis għabada tombi, għabada t-tlilu kollox. Ma bħadċi dejja. Meta tiġi għax-xirja ta' kuljum, qed tħoss li hemm differenza fil-prezzijiet? Da żgur, anka dak il-fatt li hemm ħafna hidden charges, hemm 10 cents law, 10 cents lem. At the end of the day, those pile up u every day that ma tajx li għax forsi li jassisti jkun jaffetwawni imma mur naħdem naqra iktar u nagħmel 3 sigħat iktar fil-ġimgħa. Imma n-nies li ma jistgħux jagħmlu hekk jiena lihom nibża. U x'int tmur tagħmel ix-xirja tara differenza? Kulħadd jolli. Dak ta' xejn ma' kontroll ta' xejn ma jolli l-iktar. Din l-instabilità toħloq diversi problemi varji oħra. Bil-poplu ħafna drabi jispiċċa jkollu joqgħod ħafna aktar attent u anke jiċċaħħad minn diversi affarijiet sabiex jgħaddi minn xahar għal ieħor. Affarijiet bażiċi li wieħed jixtri ta' kuljum u l-mediċini huma fost aktar affarijiet li semmew li qed jolew b'mod esaġerat. Iktar fuq il-mediċini. Ma tantx nixtri affarijiet, imma li nixtri tħosti minn ġimgħa l-oħra anki tixtri daqsxejn xi ħaġa ta' minn l-ispiżjar. Tixtri 8 euro daqqa saru 11 euro affarijiet qed ngħid żejt tal-ħuta speċjalment jinsawwa. Affarijiet hekk u anki daqsxejn tal-paracetamol kienu prezz u daqqa waħda fil-ġimgħatejn xahar jollewlek mod ieħor u prezz ieħor. Ifhimni xi naqra għalietu, xi naqra nħoss li qiegħda tola. Infatti per eżempju, 8 snin ilu kont naħdem ma' kumpanija u kelli ammont ta' paga, kienet isservini llum l-istess ammont ma jservikx. Jena waħdi biex. Ġaffat, 9 euros, daw. Kondix jom 4 euros, daw. Żgur, speċjalment meta mmur għand tal-laħam. Dik l-iktar li qed nara differenza. Kull darba ngħidlu imma dan il-konti, għax minn ġimgħa l-oħra veru jinbidel il-kont. Qed taffettwana kuljum. Anka sempliċement tmur toħroġ ma' sħabek il-fatt li m'hemmx x'imkien fejn iż-żgħażagħ jistgħu jqattaw ħin ma' sħabu mingħajr ma jonfqu 20-30 euro. Ovvjament qed taffettwa mhux biss il-fatt li m'għandniex disposable income, imma wkoll the socialization and community aspect of it. Dan mhuwiex biss x'qed jgħid il-poplu Malti u Mawċi iżda dan evidentament der fis-statistika tal-Eurostat li konfermat kif Malta tinsab fost il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea bl-ogħla rata ta' inflazzjoni. Min-naħa l-oħra il-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' din il-pjaga ħareġ ukoll bosta proposti li ma proposti ġew kollha kemm huma miċħuda mill-Partit Laburista fil-Gvern. Fost dawn hemm il-proposta li l-kola tingħata sħiħa lil ħaddiema li l-Gvern jgħin lill-importaturi b'fond nazzjonali li jingħataw tax credits u li titneħħa t-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li ħaddiem jaqla mill-part-time u l-overtime. Ma dawn hemm ukoll inċentivi li lest li jintroduċi gvern ġdid nazzjonalista għal min ikollu it-tfal
u xorta jista' jibqa' jdaħħal introjtu permezz tal-lif għall-ġenituri waqt li jgawdi l-ewwel xhur ta' trobbija tat-tfal tiegħu.